Pajjiżna għamel pass il qudiem fil-kura ta' pazjenti b'mar tal-qalb, iżda rridu nibqgħu nappoġġjaw u ninvestu mhux biss fl-infrastruttura medika, iżda anke fit-taħriġ kontinwu tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa biex nieħdu ħsieb pazjenti li jeħtieġu interventi mid-Dipartiment tal-Kardjoloġija. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela waqt l-indirizz tiegħu f'konferenza organizzata mis-Soċjetà Maltija tal-Qalb li ġabet flimkien qatt ta' professjonisti fosthom anki kirurgi rinomati internazzjonali. Fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru intqal li fil-ftuħ tal-konferenza ġie nnutat l-investiment fatt ta' innovazzjonijiet fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija li huwa fl-interess tal-ġid komuni permezz ta' kura tal-ogħla livell lill-pazjenti. Dr. Abela innota kif bl-investiment fit-teatri tal-kardjoloġija ma' 3400 pazjent irċivew kura ta' kwalità. Fl-istqarrija ntqal ukoll kif is-sena l-oħra mal-120 persuna sarulhom interventi kardjologi fil-valvi tal-qalb mingħajr il-ħtieġa ta' intervent iżjed invażiv f'organu vitali fil-ġisem tal-bniedem. Interventi oħra fl-Isptar Mater Dei fissru li pazjenti Maltin ma kellhomx il-bżonn jinbagħtu barra minn pajjiżna għal kura. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru Abela fisser il-professjonisti fil-qasam tas-saħħa bħala ħolqa kruċjali u importanti biex isalvaw il-ħajjiet u rringrazzjahom ta' ħidmiethom dedikazzjoni li ma bħala. Qal li l-irwol importanti li jaqdu akkumpanjat mal-investiment f'tamir iżjed modern u li jindirizza sitwazzjonijiet komplessi waslu biex pajjiżna naqqas bin-nofs ir-rata ta' mwiet ta' persuni b'mar tal-qalb. Il-Prim Ministru tenna li dan ma jfissirx li għandna nieqfu hawn e kif il-prevalenza tal-mar tal-qalb titlob li tibqa' tiġi indirizzata. Kien hawn li l-Prim Ministru rimarka favur taħriġ kontinwu tal-professjonisti, inkluż tal-infermiera u ħaddiema tas-saħħa li jaħdmu fil-qasam u li issa qed igawdu minn kundizzjonijiet u dħul aħjar wara ftehim kollettiv storiku ffirmat. Dr. Abela temm jirringrazzja wkoll il-kardjologu Dr. Robert Xwiereb li waqt it-tmexxija tiegħu tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija kompla jirreġistra suċċessi favur il-pazjenti.